Kull sena, 22 ta' Settembru jimmarka ġurnata fejn jitnaqqas l-użu tal-karozzi. F'diversi pajjiżi madwar id-dinja, ħafna bliet jalqu partijiet mit-toroq biex post il-karozzi jittieħed minn enerġija pożittiva ta' nies li jieħdu sehem f'attivitajiet diversi. Anke f'pajjiżna kienu l-bosta lokalitajiet li jagħmlu dan, fosthom il-Fgura u ż-Żejtun, fejn spikkat il-preżenza ta' tfal li lejlet sena skolastika ġdida għattaw nofsinhar fil-kumpanija ta' xulxin jilagħbu f'toroq li s-soltu jkunu maħnuqa bil-vetturi. Din attività biex nippromotu healthy lifestyle u għad nbieħu bħala fundraising aħna. Nibda nqabrek mill-karozzi u ikun iżjed ċans nbidlu ftit u nagħbu fit-triq. Noqgħod nilgħab ma' oħti fit-triq. L-attivitajiet fiżiċi varja fosthom dawk tal-futbol u l-basketball, iżda mhux biss. Fiż-Żejtun kien hemm il-logħba tal-passju li dari kienet komuni ħafna fl-bliet u l-irħula Maltin, iżda li tul is-snin u minħabba żieda fit-traffiku kważi nqatet għal kollox. Kemm fil-Fgura u ż-Żejtun kien hemm diversi stands edukattivi bil-mużika fl-isfod ma naqsitx bis-sem ta' banet lokali quddiem il-Knisja taż-Żejtun. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.